ma nafx kif jgħidu li f'Malta ma hux siġar. Għadni kemm qrajt fil-gazzetta li mill-2008 l-hawn tħawlu ma 60,000 siġra. Veru, imma qatt mhu biżejjed, tinsiex li s-siġar mhux biss isebħu l-ambjent imma jtejbu l-kwalità tal-arja, joffru ikel u kenna l-għasafar u l-insetti u jnaqsu l-effett ta' sħara. Taf li qatt ma ħsibt fuqhom b'dak il-mod? Mhux tabxejn li se jħawlu aktar siġar f'baħar iċ-ċaq li msida iswatar wid blandun u ġnien is-sultan f'ħażabbar? Mela, u qed jaħdmu fuq proġetti oħra wkoll. Dejjem jitħawlu siġar adattati għall-klima tagħna u għall-post fejn ikunu. Pereżempju, jekk jitħawlu qrib il-baħar iridu jkunu jifilħu għar-riħ u l-melħ, u jekk jitħawlu fil-bliet ikunu minn dawk li jagħmlu l-fjuri u jinsabru faċilment. U qrajt li kull siġra irid ikollha spazju ta' 9 metri kwadri biex tikber b'saħħitha. Mela siġra jkollha iżjed spazju milli kien iħallili hija f'kamarti.